Waqt li Malta bħal bosta pajjiżi madwar l-Ewropa qed tesperjenza temperaturi għoljin, il-Gvern beda jinforza regolamenti biex jipproteġi l-iżwiemel li jiġbdu l-karozzini bit-turisti. Ir-regolamenti dwar l-użu tal-karozzini jgħidu li bejn l-ewwel ta' Lulju u l-aħħar ta' Wissu l-ebda karozzin ma jista' jintuża fit-toroq bejn is-sija u l-4 ta' wara nofsinhar. Uffiċjali tal-ħarsien tal-annimali għandhom is-seta' jwaqfu kuċċiera u jneħħu kemm iż-żiemel kif ukoll il-karozzin mit-triq. Ir-regolamenti jistabbilixxu wkoll li karozzin ma jistax iġorr aktar minn 5 persuni, inkluż il-kuċċier, u li kull vjaġġ ma jistax idum aktar minn 3 kwarti. Barra minn hekk l-istess żiemel jista' jintuża biss f'jiem alternattiva, jiġifieri darbifa u darba le biex titnaqqas lejja u l-istress fuq l-annimal. Id-direttur tal-ħarsien tal-annimali Dennis Xiberras qal ma' TVM News li din il-miżura biex maħsuba biex twaqqaf it-tradizzjoni tal-karozzini, iżda biex tħares saħħet iż-żwiemel fi żmien meta t-temperaturi qed ikomplu jolew. Il-Gvern, l-ebda Gvern ta' Malta ma jkun irid jaqta' l-ebda traduzzjoni. Il-ġurnata tal-lum u anke ħabba l-klima li t-temperatura dejjem tiela minn sena l-oħra, irridu naraw ukoll il-benesseri wkoll tal-annimal. Meta tara t-temperatura li qed titla' iżjed minn 30 grad, ġifieri qegħdin ngħidu bejn 28 u 30 grad, iż-żiemel ikollu diġà tibda ġej stress fih minħabba t-temperatura li tkun qiegħed fih. Is-Sur Xiberras spjega li l-ispetturi tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali se jkunu qed jagħmlu spezzjonijiet matul dan il-perjodu biex jiżguraw li regolamenti qed jiġu osservati. L-ispetturi tagħna jkunu qegħdin iduru biex jaraw li żwiemel ma jkunux qegħdin jaħdmu bejn illum u anke l-aħħar ta' Awwissu bejn is-sija u anke l-4 ta' nofsinhar. U anke l-liġi tipproteġi li żwiemel ma jistax jaħdem iżjed minn 3 darbit fil-ġimgħa. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ħarsien tal-Annimali Alicia Buġeja Sajt qalet li dawn il-miżuri għandhom lan li naqsu l-istress fuq iż-żwiemel fl-aktar sigħat sħan tal-ġurnata. Fl-istess waqt sostniet li dawn qed jiżguraw li t-tradizzjoni tal-karozzini tkompli b'aktar ħarsien lejn il-benessere tal-annimali.